Finta, illum qed nitkellmu fuq Kristu Sultan. Tinsewx tafsu like u subscribe, grazzi li segwuna, għara mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għadmek u laħmek aħna. Fil-modi, meta Sawl kien sultan fuqna, kont int li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u tġibhom lura? U l-mulej qallek: int għattira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U x-xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-sultan f'Hebron u s-sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej u lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej? Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejha t-tribujiet jitilqgħu, it-tribujiet tal-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej. Għax hemm twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar ta' David, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ara mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil-Kolossin. Ħuti, roddu ħar lill-missier li għamilkom id-denji li tissiebu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma ta' dlam u daħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li biħanna l-fidwa, il-maħfar ta' dnubiet. U xbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-lejaq kollha, għax fih kien maħluq kollox fis-sema u fl-ard, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat, kollox bih u għalih kien maħluq u li ju qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li ju l-Knisja u li ju l-bidu, il-kbir li għamel l-imwiet sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tagħmmar fih il-milja kollha. Biħalla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu imxerret fuq is-salib. Ġib is-sliem permezz tiegħu fis-sema u fl-ard. Alleluja, alleluja. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imbierka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm ħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu jgħidu: Salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu, jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħaddu biż-żmien u resqu leh newlulin bitqares u qalulu: Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kidba li kienet tgħid: Dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħaddin li kienu msalbin miegħu beta jgħajru jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes liħor ċanfru qallu: Anqas minn Alla ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna? Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Ma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal: Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek? U Ġesu jieġbu: Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Illum is-solennità ta' Kristu Sultan. Din il-festa qiegħda fit-tarfnet tas-sena, għax kull ma qrajna fil-qudies din is-sena għallimna li Kristu hu Sultan tal-Univers. Il-biċċa hi li Ġesu qatt ma mexxa pajjiż jew soldati u miet fuq salib bħal wieħed kriminal. Mela għaliex lil Ġesu insejħulu Sultan? Fit-tieni qari, Pawli jispjegalna hu qabel kollox hu r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja. Ġesu hu il-mexxej tad-dinja u tal-Knisja. Pawli jikteb ukoll li kollox bih u għalih kien maħluq u kollox fih qiegħed iżomm. Huwa l-logos, l-ordni fid-dinja u dak hu li jkompli jżomma sħiħa.
Ġesu għandu fih il-milja ta' Alla, għax Ġesu huwa Alla. Imma fil-Vanġelu nisimgħu li s-sultan tagħna ġie msallab li jimewt vera kera. Ħbiebu ħarbu u n-nies bittiżżuffjat ta' bieħu tgħid salva lill-oħrajn ħajsalva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Għaliex Ġesu ħalla li jiġri hekk? L-oħrajn baqgħu jgħidulu biex isalva lilu nnifsu, imma hu ma għamilx hekk. Ma nqediex bis-seta tiegħu biex jipproteġġi lilu nnifsu bħalma jagħmel kull sultan tad-dinja. Huwa jħobbna u jipproteġina aktar minnu nnifsu. U dan hu li jagħmlu s-sultan il-veru. L-imħabba ta' Alla imħabba sagrifikali, imħabba li tħobb imqar meta li tħobb ma jkunx komdu u jiġi bidbatija. Meta nuru din it-tip ta' mħabba ma' oħrajn, nkunu nersqu eqreb lejn Alla u naqsmu fl-imħabba u s-saltna tiegħu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!